Il-proċess ta' ġdid tal-karti tal-identità beda fi frar u sa issa ħarġu madwar 90,000 karta tal-identità ġdida minn 20 lokalità differenti. Il-proċess għandu jkun lest sal-aħħar tas-sena d-dieħla u qed ikun stmat li se jwassal għal ħruġ ta' 350,000 karta tal-identità ġdida. Id-Direttur Ġenerali tar-Reġistru Pubbliku tal-Artijiet Stefani Pappalardo spjegat kif dan il-proċess qed iwassal ukoll għal aġġornament fid-dettalji tal-elettorat, dan biftehim mal-Kummissjoni Elettorali. Dan minbarra li l-karta tal-identità il-ġdida hija differenti. Feature il-ġdida li għandha speċjali din l-ID card hija li għandha ċippa elettronika li permezz tagħha ċittadin Malti ħajkollu aċċess għal servizzi elettroniċi moħruġin mill-Gvern. U x'inhi r-raġuni li l-karta tal-identità l-ġdida mhux qed tingħata mill-ewwel? Ma tingħatax mill-ewwel għax qed back office isiru checks vera bir-reqqa kemm fuq l-identità tal-persuna, kemm fuq il-ċippa infisa, ġifiri biex jiġi skattat il-proċess elettroniku tal-kard, u kemm bħala quality control. Ta' spiss ikun hemm min jesprimi tħassib li jekk tintilef din il-karta tal-identità l-ġdida min isiba jkun jista' jikseb tarif konfidenzjali dwaru, iżda mhux il-każ. Fil-ċippa kull mem kopja eżatta ta' dak li jidher fuq il-kard infisa, ġifiri l-isem il-kunjom, l-indirizz, etc. u żewġ digital certificates. ċertifikat li jawtorizza li inti l-persuna msemmija fuq il-karta u ċertifikat ieħor li jtik aċċess għas-servizzi tal-Gvern. Pappalardo qalet li madwar 80% tan-nies għażlu li jġeddu l-karta tal-identità tagħhom fl-iskola tal-lokalità tagħhom. Madankollu m'hemm l-ebda ħlasijiet addizzjonali jekk it-tiġdid isir f'Gatard House.